l-interess. Tħobbni b'innoċenza li ma tantx naf nispjega, bla ma jien perfett fil-realtà. Inħoss ċertu nuqqas li ma nistax inlaħħaq miegħek, hija kbira wis l-imħabba tiegħek. Grazzi tal-paċenzja għax kultant inkun bħat-tfal, ma nirraġunax dal-moħħba tal. Għalfejn tħobbni daqshekk, għajli kif tħobbni daqshekk, ma jistħollix li tħobbni daqshekk. Għalfejn tħobbni daqshekk. Għajt tissorprendini tippreferi li tkun miegħi, għadek titħaq biċ-ċuċċati tiegħi. Tieħu ħsibi ċerta tkun li ma jonqosni xejn, tiddi għadha mħabbtek dawk l-għajnejn. Għalfejn tħobbni daqshekk, għajli kif tħobbni daqshekk, ma jistħollix li tħobbni daqshekk. Ma nafx għalfejn tħobbni daqshekk. Inħossni ħati għax kull ma rridx tibgħati dejjem fik hemmhekk. M'inhiex kapaċi u mhux insiba paċi nħobbok kif tħobbni int. Lura magħna fil-programma Ranissa